Insab fi Pjazza San Ġorġ quddiem il-Palazz tal-President fejn il-folla biex tilqa' lil Marie Louise Coleiro Preca qed tinġabar ġmiela. Naraw kif jaħsbuha. Meta nkelli bżonn mortanda u dietni. President vera. Mal-wasla tagħha l-belt Valletta, Marie Louise Coleiro Preca bdiet il-mixja lejn il-Palazz tal-President minn quddiem il-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali. Il-bini minn fejn għal din l-aħħar sena qdiet il-funzjoni tagħha bħala Ministru. Tfal mill-iskejjel kollha madwar Malta għawdex imxew mal-President biex waslet fil-Palazz fejn ħadet il-ġurament tal-ħatra ta' President tal-Repubblika. Kienu bosta dawk li nġabru fi Triq ir-Repubblika u li kellhom l-opportunità jieħdu bidejn Marie Louise Coleiro Preca. Li tħobb ħafna tfal ħafna. Sabiħa, xara pulita. Bħajjita għal-ħadjum ħadmet u hekk tibqa'. Viżibilment kommossa l-President għanqet lil bosta li jesprimew il-ferħ tagħhom għall-ħatra tagħha hija refqat trabi kelmet tfal u selmet lil Maltin u barranin illi kienu l-belt. Infatti bosta turisti kienu attirati lejn iċ-ċerimonja. Għal-ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar il-Gwardja tal-Unur tal-Forzi Armati ta' Malta immarċjat mill-Monument tal-Indipendenza fil-Furjana għal Pjazza San Ġorġ. Ftit bdew jaslu dinjitari fosthom l-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona, ministri, segretarji parlamentari u kelliema u rappreżentanti tal-oppożizzjoni. Il-wasla ta' Marie Louise Coleiro Preca u s-Sur Preca fi Pjazza San Ġorġ intlaqat b'tixjir ta' bnadar Maltin u applawżi. Kien imiss li jaslu l-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura Michelle Muscat u aktar tard il-President u x-xenti Dr. Qabel. Minn hemm il-qudiem il-mistednin distinti nġabru fil-Palazz fejn saret iċ-ċerimonja uffiċjali.